It-tlieta filgħodu ġie ffirmat Memorandum of Understanding ta' kooperazzjoni bejn il-Kamra tal-Kummerċ Maltija u dik Alġerina. L-iffirmar sar waqt Business Forum fir-Rabat fejn preżenti għalih kien hemm numru kbir ta' delegati Maltin u Alġerini. Il-Memorandum of Understanding isegwi żjarat li saru mill-ogħla awtoritajiet Maltin fl-Alġerija fosthom tal-President u l-Prim Ministru Maltin. Id-Deputat President tal-Kamra tal-Kummerċ Frank Farrugia sostna li l-opportunitajiet jeżistu għall-Kamra tal-Kummerċ, għal Trade Malta u għal pajjiżna. Jiena naħseb li hemm opportunitajiet bħal ICT, hemm setturi bħal healthcare li hija xi ħaġa li qiegħda tiflorixxi bħalissa. Għandek sitwazzjoni fejn fl-avjazzjoni, affarijiet ġodda li hemm opportunitajiet fihom. U naħseb hemm niċċa li jekk aħna nisfruttawha sew tista' tagħti frott kbir fil-futur. Il-Ministru għall-Ekonomija Chris Cardona sostna li r-riżultati llum il-ġurnata huma tanġibbli. Dan hekk kif kumpaniji Maltin, speċjalment fis-setturi tal-manifattura u servizzi, qed jaħdmu jew qed jippjanaw li jibdew joperaw fl-Alġerija. Id-Deputat President tal-Kamra tal-Kummerċ sostna wkoll li filwaqt li l-Alġerija huwa pajjiż kbir, Malta għandha lokazzjoni tajba ħafna. Iżda mhux biss. Għandna sitwazzjoni fejn minħabba li Malta tinsab fl-Unjoni Ewropea nistgħu nofru opportunitajiet lill-kumpaniji Alġerini u naħseb ukoll illi jista' jkun ukoll li forsi jkun hemm kumpaniji oħra mill-Unjoni Ewropea li True Malta ikunu jistgħu wkoll jippruvaw l-investiment tagħhom fiha. Waqt l-intervent tiegħu, il-President tal-Algerian Chamber of Commerce and Industry, Mohammed Laid Ben Amor, qal li f'Malta id-delegazzjoni Alġerina iltaqat ma' iktar nies minn kemm iltaqat magħhom fl-Istati Uniti. Spjega kif l-interessi, il-ħiliet u l-ekonomija taż-żewġ pajjiżi huma simili u jikkumplementaw lil xulxin.